Il-mellieħa dejjem kienet fuq fom kulħadd ta' żbuħija li toffri, mhux biss fost il-Maltin, iżda wkoll fost il-mijiet ta' turisti li jżuru din il-lokalità. Iżda issa żdiedet attrazzjoni ġdida, biċċa xogħol ta' arti mill-isbaħ li saret fl-aħħar ġranet minn missieru iben, kollaborazzjoni li tagħthom tant sodisfazzjon hekk kif din kienet l-ewwel darba li ħadmu flimkien. Il-graffiti toħroġ il-karatteristiċi ewlenin tal-mellieħa, il-luzzu u t-ton. Kif jispjegalna Louis Zammit, l-artist li ħadem fuq għall-okkażjoni tal-ilieli melliħin. L-idea kienet ta' Pier li nagħmlu luzzu u ifimni hu xogħol sabiħ għax taħdem fil-pubbliku, tieqaf titkellem man-nies, dik hija xi ħaġa li nara differenti mix-xogħol li s-soltu nagħmel jiġifieri. L-ideja bdiet li nagħmlu luzzu fit-taraġ jiġifieri. Louis minn dejjem kellu għal-qalbu l-arti u aktar ma kiber aktar beda japprezza, tant li issa ilu mal-20 sena jagħti dak kollu li jaf fuq l-arti lill-istudenti tiegħu. Nappella biex iż-żgħażagħ l-ewwel nett jitħarġu iżjed fl-affarijiet li jieħdu pjaċir jagħmlu. U meta jkunu lesti ovvjament ninkoraġġihom biex joħorġu iżjed fil-pubbliku juru x-xogħol tagħhom. Ix-xogħol fuq il-graffiti ħal-ġimgħat kif il-proċess ma kienx jinkludi biss ix-xogħol biż-żeba, iżda wkoll ħsieb u pjanar ieħor bħal sketch li ħadem fuqha iben Louis Pier. Pier li twilet u trabba l-mellieħa dejjem kellu għal-qalbu l-baħar u kull ħaġa li għandu x'jaqsam miegħu. Fil-fatt l-ewwel spinġija li għamel ta' tifel ċkejken kienet fuq il-baħar. Illum il-ġurnata li għandu 16-il sena jixtieq ikompli wara l-passi ta' missieru tant li se jkompli jiffoka l-istudji tiegħu fuq l-arti. Tfisser ħafna li għax jiena minn dejjem kon naraħ jaħdem jew fuq it-tarraġ jew mal-ħajt u minn dejjem xtaqt nagħmilha miegħu ma stajtx tkun żgħir issa peress li nista' ħadd l-opportunità. U l-qudiem jittama li jwetta l-ħolma li ilha tberren f'moħħu minn mindu kien żgħir dik li jagħmel ktieb tal-comics. Beda bħala passatemp u aktar ma domt nagħmlu aktar rajtu bħala xi ħaġa aktar personali. U issa mhux biss narah bħala xi ħaġa li nista' nagħmel fil-ħin liberu ma narah bħala vokazzjoni imma xi ħaġa li nħobb nagħmel ukoll.